Fil-maġġoranza tal-pajjiżi madwar id-dinja, is-sena tinqasam f'4 staġuni differenti. Ir-rebbija, is-sajf, il-ħarifa u x-xitwa. F'din ix-xandira qasira se naraw kif l-istaġuni ma jkunux dejjem l-istess madwar id-dinja kollha. Dawn ix-xeni li qed taraw ġew meħuda fil-kontinent tal-Awstralja u fi New Zealand. Hawnhekk insibu jgħixu bosta familji Maltin li fil-passat emigraw lejn dawn il-pajjiżi biex ifittxu x-xogħol u biex jibnu familji u djar f'dan il-kontinent tas-sew kbir. Bħalma qed taraw, hawnhekk il-milied għalkemm xorta jiċċelebraw f'Diċembru bħalna, jiċċelebrawh fi sħana u mhux fil-bart. Għalhekk, fil-waqt li aħna fil-milied ikonna l-bart tax-xitwa, l-Awstralja fil-milied ikun is-sajf. Allura jħobbu jmorru sal-baħar jew jorganizzaw xi barbecue jew xi ikla fil-ġnien ta' quddiem id-djar. Ħarsu lejn din iċ-ċart li turina mappa tad-dinja. Innutawn fejn jiġi l-ekwatur. Dawk il-pajjiżi li jinsabu qrib l-ekwatur huma kważi dejjem bidritt ir-raġġi tax-xemx. U allura jieħdu ħafna sħana matul is-sena kollha. F'dawn il-pajjiżi ftit li xejn ikun hemm differenza bejn staġun u ieħor. Ir-riżultat ikun li jifforma ruħu id-deżert sħun. Dawn huma xeni mid-deżert kbir tas-Sahara li jinsab ġewwa l-Afrika, qrib ħafna tal-ekwatur. Din iċ-ċart turina li l-pajjiżi li jinsabu fil-partijiet tad-dinja fejn hemm in-numru 2 kemm fil-biċċa ta' fuq tad-dinja kif ukoll fil-biċċa t'isfel ma jieħdux raġġi tax-xemx dirett fuqhom. Dawn il-pajjiżi ikollhom sajf sħun u niexef, filwaqt li jkollhom xitwa kiesħa u bix-xita. F'dawn il-pajjiżi id-differenza fl-istaġuni tidher ħafna. Inkomplu nitkellmu dwar l-Awstralja. Innota li l-Awstralja tinsab in-naħa t'isfel tal-ekwatur, filwaqt li l-Ewropa tinsab in-naħa ta' fuq. Allura, filwaqt li l-Ewropa tkun fl-istaġun tas-sajf, l-Awstralja tkun fl-istaġun tax-xitwa. U filwaqt li l-Ewropa tkun fir-rebbija, l-Awstralja tkun fil-ħarifa. Dawk il-pajjiżi li qegħdin fit-truf tad-dinja, fil-pol tat-Tramuntana u l-pol tan-nofsinhar, jinsabu mmarkati bin-numru 3 fuq din iċ-ċart. Dawn il-pajjiżi ftit li xejn jintlaħqu mir-raġġi tax-xemx, ħlief għal żmien qasir ħafna fis-sajf. B'hekk dawn ikollhom kesħa kbira is-sena kollha li tonqos ftit fis-sajf. Innutaw kif hawnhekk jifforma ruħu dak li jissejjaħ id-deżert kiesaħ. Hekk rajna kif l-istaġuni jaffettwaw il-ħajja tan-nies b'modi differenti skont fuq liema xaqliba tad-dinja jinsab il-pajjiż. Jiddependi jekk ngħixux qrib l-ekwatur, jekk ngħixux il fuq mill-ekwatur, jekk ngħixux in-naħa t'isfel tal-ekwatur, jew jekk ngħixux il-bogħod ħafna mill-ekwatur. Kif dejjem ngħidu, skont fejn titwieled u skont fejn tgħix.